L-imsieħba soċjali leqgħu b'mod tajjeb ħafna l-aħbar li l-Gvern se jkun qed jagħmel tajjeb għal 2.5% tal-interessi fuq self li jagħmlu in-negozji. 4 assoċjazzjonijiet ewlenin li jaħdmu man-negozji esprimew il-fatt li din il-miżura flimkien ma' oħrajn li ttieħdu fil-ġimgħat li għaddew se jgħinu in-negozju Malti Wawċi jgħaddi l-agħar effetti ekonomiċi ikkawżati mill-imxija tal-coronavirus. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ David Xwiereb għal f'dan iż-żmien kull likwidità tgħin in-negozji kopru l-ispejjeż tagħhom. Din il-miżura flimkien ma' miżuri oħrajn li diġà ġew imħabbra bħal pereżempju l-garanziji fuq il-loans u l-moratorja fuq il-loan repayments kienu suġġerimenti tal-Kamra tal-Kummerċ u allura huma apprezzati bħala mixja fid-direzzjoni tajba u parti minn kullana ta' inizjattivi li kif għadlek ġew proposti mill-Kamra. Il-Perit Xwiereb għaraf li n-negozji jridu jerfgħu il-parti tagħhom iżda appella biex il-banek ikunu flessibbli mal-intrapriżi. Min-naħa tagħha Abigail Mamo mill-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji sostniet li din il-miżura se tinżel qasel man-negozji. Aħna rajnieh pakkett tajjeb ħafna, aħna nkunu f'kuntatt dirett mal-membri tagħna ta' spiss u jkunu qegħdin jgħidulna x'jaħsbu huma li għandhom bżonn fil-fatt li l-rati ta' interessi huma bżonn ewlieni li kellu jiċċaqlaq u nħedu gost li l-Gvern ħass il-bżonn li jagħmel intervent u bekk il-faċilità issa naħseb li taħdem tajjeb ħafna. Semmit li l-miżura se tmur jitfit mal-miżuri li qed jieħu l-Bank Malti tal-Iżvilupp li jagħti garanzija bankarja sa 90%, sentiment li kien espress ukoll fil-Gżira Awċija. Ir-reazzjoni tagħna lejn il-pakkett li bieraħ annunċja l-Gvern li ħabbar il-Gvern kienet ovvjament waħda pożittiva. Għax tnaqqis ta' 2.5% ovvjament se jagħti dak in-nifs neċessarju l-industrija, speċjalment f'għawdex fejn id-diffikultajiet huma ikbar biex din tkompli mixja u fl-istess ħin tirpilja ġala darba din il-kriżi tgħaddi minn fuqna. Anke l-Assoċjazzjoni Awċija tat-Turiżmu esprimiet is-sodisfazzjon tagħha bil-miżuri imħabbra. Dawn iż-żewġ miżuri huma pożittivi ħafna u żgur li ser jassiguraw li l-ekonomija b'mod speċjali fil-Gżira Awċija li anke tiddependi ħafna mit-turiżmu se tkompli għaddejja u anke tissupera din il-maltempata illi ninsabu fija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.